tajba. Nilqakom għal qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum il-festa ta' San Tomas Apostlu. San Tomas aħna ħafna drabi nassoċjawh ma' dak l-Apostlu li ma jemminx iddubita. Ma fil-fatt ukoll dak l-Apostlu li jagħmel l-ikbar stqarrija tal-fidi mulej tiegħi u Alla tiegħi. U għalhekk illum nitolbuh biex u jgħinna fin-nuqqas ta' fidi tagħna, jgħinna biex dejjem nissaħħu fil-fidi tagħna. San Tomas jingħad li mar anke sal-Indja fejn hemm devozzjoni kbira leh wara l-insult tal-Ispirtu Santu. Nitolbu biex aħna nkunu dawk illi bħajjitna biex xhieda ta' ħajjitna inwasslu il-fidi tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla, flora ta' smawiet u paċi flant il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi drubit tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi drubit tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox nifirħu bil-festa tal-Apostlu San Tomas u li bil-għajnuna tat-talb tiegħu nissaħħu dejjem iżjed fil-fidi biex ikonna l-ħajja fl-isem ta' dak li għarfu b'mulej, ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostol l-Efesin. Ħuti, għalhekk ma tkomx aktar barranin u frustieri, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-kol fuq is-sisien tal-Apostli u tal-Profeti, fejn Kristu hu l-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu tinbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha, flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Għax kbira t-tiba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem, flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba.
Tomas għax rajtni jgħid il-mulej, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Tomas wieħed mit-tnax jgħidulu it-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna il-mulej. Iżdu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u jdi fuq ġenbu jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tomas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal qatt f'nofshom u qalilhom Islim għalikom. Imbagħad qal lil Tomas ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tomas u qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tkunx bniedem bla fidi iżda emmen. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu il-Tomas fl-Evanġelju llum skont San Ġwan u huwa l-kliem li jgħid il-kull wieħed waħda minna. Ġesu iħeġġiġna biex aħna nemmnu, biex aħna nelbu id-dubji tal-fidi tagħna u nissaħħu fil-fidi tagħna f'Ġesu li huwa ħaj. X'għamel Tomas f'din il-ġrajja? Tomas ma kienx ma' sħabu meta Ġesu irxoxt der lilhom. Għalihom l-apostli kienet xi ħaġa tassew kbira. U allura meta mbagħad Tomas reġa' ltaqa' magħhom, mal-ewwel qalulu rajna l-mulej. Imma Tomas ma kienx konvint. Ried bħalma ngħidu bil-Malti jara b'għajnejh u jmiss bidejh. U qalilhom għalhekk jekk jiena ma narax il-marka tal-imsiemer u ninduna li verament huwa hu, jiġifieri Ġesu li kien maqtul li hu issa ħaj, jien ma nemminx. Tomas ma rridx joqgħod fuq li qalulu sħabu. U sa ċertu punt ma tlumux wis illa għaliex dawn sħabu kienu nies illi kważi kollha ħarbu fil-passjoni. U allura Tomas naturalment f'moħħu qed jgħid dan mhux pereżempju qed jimmaġinaw xi ħaġa u jew inkella x-xewqa tagħhom jagħmluha realtà. X'għamel Ġesu meta 8 ijiem wara reġa' kien fosthom il-ġisem glorjuż ta' Ġesu li għadda mill-bibien magħluqa u hemmhekk kien hemm darba Tomas. Ġesu l-ewwel ħaġa li jgħidilhom Islim għalikom, illa li hija preżenza li ġib il-paċi. Mbagħad imur mal-ewwel fis-suġġett imma Tomas ma jikkritikax jew iċanfru, imma jistiednu biex issa jara tassew il-ġrieħi tiegħu u jmisshom u jkun jaf li huwa hu. Bli jagħmel Ġesu ifejjaq in-nuqqas ta' fidi ta' Tomas. Fil-fatt hemm silta sabiħa ħafna ta' San Grigorju l-Kbir li jitkellem fuq din il-ġrajja u jgħid li rridu jara
il-ġrieħi tiegħu, ġifieri Ġesu ried li Tomas jara l-ġrieħi tiegħu biex hu Ġesu jfejjaqlu il-ġerħa tiegħu in-nuqqas ta' fidi. U fil-fatt Tomas jagħmel dik l-istqarrija verament sabiħa, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Innutaw kif Tomas b'din l-istqarrija jmur lilin milli sempliċiment jara fil-Ġesu li qatluh u li sewwa ħaj, jiġifieri li huwa l-istess bniedem, imma qed jistqarru bħala l-mulej. Qed jgħid dal-bniedem li miegħu għexna illi qatluh issa huwa ħaj u għalhekk hu il-mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ja dik l-istqarrija sabiħa tal-fidi l-iktar stqarrija qawwija li nsibu fil-fatt fl-Evanġelju li għamilha Tomas li kellu di diffikultà qabel tan-nuqqas ta' fidi. U għalhekk hija verament stqarrija sabiħa li ħafna minna fil-fatt meta nagħmluha din nirrepetu dal-kliem ta' San Tomas fil-quddiesa waqt il-mument tal-konsagrazzjoni, meta il-ħobs isir il-ġisem ta' Ġesu, l-inbit isir id-demm, u aħna nagħmlu din l-istqarrija mulej tiegħi u Alla tiegħi. U kemm f'waqta illa li hemmhekk qed ngħixu il-kliem li qal Ġesu. Ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Aħna waqt il-quddisa ma narawx bħalma jiena qed nara n-nies li qegħdin hawn. Ma narawx hekk b'għajnejna il-Ġesu. Imma nemmnu tassew u hemmhekk aħna ħenjin. Il għaliex meta aħna nistqarruh fl-Ewkaristija mulej tiegħi u Alla tiegħi, hemmhekk aħna qed ngħixu tal-kliem ta' Ġesu u aħna tassew ħenjin. Jew nitolbu llum il-mulej isperati minn din il-ġrajja biex jgħinna fin-nuqqas ta' fidi tagħna u jsaħħaħ il-fidi tagħna u nirringrazzjawh ta' dan l-Apostlu Tomas illi kif jgħid San Grigorju l-Kbir, espressjoni ta' sew sabiħa, bin-nuqqas ta' fidi tiegħu swilna ta' ġid kbir għall fidi tagħna. U nitolbuh biex aħna wkoll ikonna tassew din il-fidi fejn nistqarruh bħala il-mulej u Alla tagħna, ħalli dejjem f'qalbna u f'moħħna ikonna tal-kliem ta' Ġesu li qal lil Tomas tkunx bniedem bla fidi iżda hemmen. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar lil Kristu li huwa ħaj mal-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex issaħħaħ il-fidi tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-Knisja fid-dinja kollha biex tkompli tgħix il-kelma tiegħek u tkun xhieda tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra mill-Malta. Nitolbuk mulej biex tagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu fil-mard tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex tgħinna ħalli aħna narfu nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek fil-waqt li nitolbu għal dawk il-pajjiżi li qegħdin ibatu minħabba l-ġlied, il-vjolenza, l-mibeda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħarjien biex int mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum
u bl-interċessjoni ta' San Tomas Apostlu ejna fin-nuqqas ta' fidi tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir f'ġieħ ix-xhieda tal-fidi fi Kristu mogħtija mill-Apostlu San Tomas. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex aħna naqdu dmirna lejk kif jixraq tibqa' tħares fina id-doni tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej għal tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Inti rajta dejjem ma tħallix waħedha Knisja tiegħek. Imma tibqa' dejjem tiħossibha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġgħuha dawk stess li int qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk ma nantxu mal-arkanġli matroni mad-dominazzjonijiet maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu,
Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddu lek ħajr għax oġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antommi għaddi tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħolhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostoli l-Qaddisin kollha, San Tomas li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema qed fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħollix li jidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik.
nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla f'dan is-sakrament imqaddes aħna nirċievu tassew il-ġisem ta' ibnek il-waħdini. Għatina li blemilu l-ħajja tagħna aħna nkunu xhieda ta' Kristu bħalma bil-fidi tagħna flimkien mal-Apostlu San Tomas narfuh b'mulej u Alla tagħna li miegħek jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tana isma tal-tana eħlesejna u jqafmana. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik isma tal-tana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfir l-minuħa tiegħalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Sant Eliżabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki isma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa għalina u la daħalni fi tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki isma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa għalina u la daħalni fi tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, u la daħani fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafirna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħalni fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni jammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. jistrieħu ma fil-paċi, Ammen. mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu l-qattalb tagħna, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazza Umm Alla, itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej,
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitanu l-ispirti ħżiena l-oħra li jġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Tomas, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha,
imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.